In-numru ta' inċidenti mhux fatali fuq il-post tax-xogħol fl-ewwel 6 xhur tas-sena żdiedu b'60 jew kważi 4% meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2017. B'xorti tajba, fl-ewwel nofs tal-2018 kien irrappurtat inċident fatali wieħed fuq il-post tax-xogħol, l-istess numru meta mqabbel mal-istess xhur tal-2017. ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li ftit aktar minn 1600 ruħ kienu involuti f'inċidenti fuq il-post tax-xogħol bejn Jannar u Ġunju li għaddew. Il-maġġoranza ta' dawn, jiġifieri 15%, seħħew fil-qasam tal-manifattura, segwiti mill-kostruzzjoni, trasport u ħażna. Meta mqabbla mal-istess perjodu fl-2017, in-numru ta' inċidenti naqsu b'22 f'attivitajiet ta' saħħa umana u ħidma soċjali, filwaqt li żdiedu b'34 f'attivitajiet amministrattivi u servizzi ta' appoġġ. L-ikbar ammont ta' inċidenti fuq il-post tax-xogħol fl-ewwel 6 xhur tas-sena involvew persuni f'karigi elementari, segwiti minn ħaddiema fis-snajja. Ftit iktar minn nofs tal-persuni li weġġgħu f'dawn l-inċidenti kellhom bejn 25 u 44 sena. Iċ-ċifri tal-NSO juru li kważi 46% tal-feriti affettwaw il-parti ta' fuq tal-ġisem bħas-swaba u l-idejn. Feriti żgħar, żlugar, tfekkik u strapazz kienu l-iktar feriti komuni.